Rixaffel fil-kabinet tal-gvern finqas minn 10 xhur wara li Robert Abela ħoloq l-ewwel kabinet tiegħu, ċertifikat li l-ewwel għażla ta' Robert Abela bħala Prim Ministru f'Jannar li għadda fallit. Dan iċ-ċertifikat taħ il-Prim Ministru stess lilu innifsu. F'Jannar li għadda Robert Abela kien ħabbar l-akbar kabinet fl-istorja ta' pajjiżna. Issa il-Prim Ministru għażel li jikser dan ir-rekord tiegħu stess fejn reġa' kabbar il-kabinet. Tattika biex iżomm lil kulħadd kuntent, tattika li xorta qed toħloqlu ħafna ġlied intern. Id-deputat Silvio Parnis tneżża minn kull irwol li kellu spiċċa backbencher f'post fuq Facebook u indika li din id-deċiżjoni ta' Abela waslitu biex jieħu d-deċiżjoni li ma jridx jikkontesta aktar. Parnis fl-aħħar ġimgħat kien suġġett għal kritika qawwija għal mod kif indirizza l-pandemija fil-qasam tal-anzjani. Iżda waqt li l-COVID-19 kompla jolli rasu, mhux Parnis biss kien suġġett tal-kritika, l-istess ġralhom Owen Bonnici u Giulia Farrugia. Konferma tal-falliment ta' Owen Bonnici fl-irwol ta' Ministru tal-Edukazzjoni kienet it-tneħħija tiegħu minn dan id-dikasteru. Iżda biex Abela jaċċerta li Bonnici ma jkun jista' jgħid xejn, ivvintalu Ministeru ġdid, dak għar-riċerka, innovazzjoni u l-koordinazzjoni tal-istrateġija wara l-COVID-19. Post Bonnici fl-edukazzjoni se jittieħed minn Justin Caruana li reġgħet ingħatat Ministeru wara li kienet irriżenjat f'Jannar li għadda fid-dawl ta' skandlu li rrigwarda lir-raġel tagħha Silvio Valletta, l-eks assistent kummissarju tal-Pulizija kien siefer mal-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja Jorgen Fenech. B'Caruana tirreżenja iżda issa lura fil-kabinet u ħafna qed jistaqsu x'inbidel minn Jannar l-hawn. Anke Giulia Farrugia Portelli ngħatat konferma li falliet bħala Ministru għat-Turiżmu, konferma li il-mekanizms tagħha ma ħadmux. Iżda minkejja li mhux se tkun Ministru għat-Turiżmu xorta nżammet fil-kabinet. Robert Abela mill-ġdid jivvinta dekasteru din id-darba għall-inklużjoni u l-kwalità tal-ħajja. Minkejja l-falliment l-istess bħal Owen Bonnici, Farrugia se jkollha l-istess paga li kellha waqt li falliet fl-irwol preċedenti tagħha. Intant għal darb'oħra, il-Gvern Laburista naqas milli jtella l-isport fil-livell ta' Ministeru ta' minkejja li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien jinsisti li dan il-qasam għandu jkun Ministeru. Il-Partit Nazzjonalista kompla jisħaq ukoll fuq l-importanza taż-żgħażagħ u tkellem dwar kif irid li ż-żgħażagħ ikunu il-preżent u mhux biss il-futur tal-pajjiż. Jidher ċar li Robert Abela u l-Partit Laburista għandhom ħsieb totalment differenti, hekk kif iż-żgħażagħ ġew kompletament minsija mill-kabinett. Fl-ikbar kabinett fl-istorja ta' pajjiżna, Robert Abela ma sabx spazju għaż-żgħażagħ, dan meta m'hemm ebda ministeru jew segretarju parlamentari li taħtu jaqa' dan is-settur tant importanti għal pajjiżna.